Konxja mill-effett li l-istress qed ikollu fuq l-infermiera u l-qwiebel minħabba n-natura ta' xogħolhom, l-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN b'kollaborazzjoni mal-Ministeru tas-Saħħa investit f'ċentru ta' taħriġ fil-kumpless tal-Union f'Għall-Qormi. Il-President tal-MUMN Paul Paċ spjega li din l-inizjattiva hija tant kruċjali għall-infermiera u l-qwiebel li daħlet parti mill-ftehim settorjali tagħhom. Żied li l-infermiera u l-qwiebel issa se jkollhom punt ta' referenza u kuntatt f'każ ta' diffikultà. Għaxek tara l-istatistika, in-nurses u l-qwiebel huma nies vulnerabbli ħafna fil-qasam tas-saħħa anki għan-natura tax-xogħol li jagħmlu mal-marit. Għandhom problemi tagħhom ukoll personali imma x-xogħol innifsu jagħmel stress fuq il-sistema li xi kultant sfortunatament ċertu nurses ikkorru għall-ajruna. Fl-inawgurazzjoni ta' dan il-proġett, il-Ministru tas-Saħħa Joe Etienne Bela qal li l-infermiera u l-qwiebel se jkunu jistgħu jattendu għal dawn is-sessjonijiet. Qal li proġett bħal dan juri s-sensittività tal-Gvern favur is-saħħa mentali li b'xi mod jew ieħor tolqot persuna minn kull erba' fis-soċjetà. Għaraf li l-ħaddiema fil-qasam tas-saħħa jistgħu jintlaqtu aktar minn din il-problema minħabba pressjoni u problemi li ħabtu wiċċhom magħhom ta' kuljum. Mal-4200 infermieru qabla se jkunu qed jattendu għal dawn is-sessjonijiet ta' appoġġ li jiffukaw fost oħrajn fuq kif jaġixxu f'sitwazzjonijiet diffiċli u s-saħħa mentali tagħhom.